ġieli xtaqtu tmorru x'imkien ħafna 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 kif ħassejtukom. Ġajel hekk kienet qed tħossha. Kemm ħanieħdu pjaċir il-festa. Ara fejn kellna nintaqgħu. Dilettant tal-festi intu ukoll. Bla, bla, bla. Uffa. Ma? Aw, Tejja ħanimxu. naqra oħra. Ara dik il-ħabiba tiegħi. Kemm jien kuntenta li qed narak. Ħankomplu nimxu, nara għada x-xogħol. Saħħa. It-tifla mhux hawn, fejn sedat marret? Kellna noqogħdu iktar attenti. Iva, għandek raġun, ejja ħanfittxuha. Fejn kuntenta li qed narak. Dik ġej. Le, hemmhekk qegħdin ommi u missieri. X'waħda din m'għadhomx hemm. U tinkwetax, issa naħsbu f'soluzzjoni. Sejri nagħmel nibqgħu immur fejn kont, forsi jerġgħu jiġu jfittxuni hemm, jew inċempel il-pulizija. Tafu n-numru tal-mobile tal-mama jew tal-papa? Iva! Bħalissa maġla. Tlift it-tifla u qed infittixha. Jiena il-mama ta' Amy. It-tifla miegħi qiegħda. Grazzi, grazzi, grazzi. Mela niltaqgħu dejn il-knisja minn hawn u ftit ieħor. Ilx għada ħadna x'imma sibnik. Kemm aħna kuntenti li issa il-ħaġa spiċċat punċil-ġid. Skużawni, ma nerġax. Ftakar, qabel tmur x'imkien, dejjem għajdilna. Saħ!